Il-Prim Ministru u Mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-pubblikazzjoni tal-inkjesta Egrant ikkonfermat il-frame-up fil-konfront tiegħu u ta' familtu. F'intervent telefoniku fuq One Radio il-Ħadd filgħodu tenna wkoll li sal-lum ħadd ma refa R-Responsabbiltà għal dan. Dak kollu illi issa huwa magħruf pubblikament jikkonferma ħaġa waħda bl-iktar mod ċar. Dak jiġifieri illi xi ħadd ħa l-intrigu biex iffalsifika dokumenti illi permezz tagħhom ippruvaw mhux biss joħolqu frame-up fil-konfront tiegħi u ta' marti u ta' familti, imma wkoll li jippruvaw jiddistabilizzaw il-pajjiż. Spjega li fil-waqt li mhux magħruf min iffalsifika d-dokumenti, kulħadd jaf min ipprova jirkeb fuq din il-gidba. Li hu magħruf huwa min ipprova jirkeb fuq dan kollu. U dan kien l-eks kap tal-Oppożizzjoni u n-nies ta' madwaru, illi għamlu xhur sħaħ l-ewwel ta' tfesfis u mbagħad wara ta' maniġġi illi ippruvaw jiddistabilizzaw il-pajjiż. U kien il-poplu Malti Wawċi illi wera ċaru tont f'elezzjoni ġenerali li ma emminx u ma tax każ dawn l-affarijiet. Joseph Muscat qal li ma setax jippubblika l-inkjesta qabel għaliex għandu responsabbiltà ta' Prim Ministru u l-Avukat Ġenerali qalu li l-pubblikazzjoni kienet se tippreġudika l-affarijiet. Iżda illum huwa evidenti li l-kontenut tal-inkjesta jikkonferma il-konklużjonijiet. Dan juri kif hu ma ndaħalx lill-pulizija anki jekk kien hemm ordni biex ikunu arrestati u investigati ċertu persuni. Ħar mill-aħħar imma hemm responsabbiltà politika li trid tintrefa'. Jien fejn hemm responsabiltajiet irfajthom jien anke fejn forsi l-azzjonijiet ma kinux tiegħi. Ħaddieħor dawn il-responsabilità sal-lum il-ġurnata għadu ma refaħiex. Tenna kif l-kap tal-Oppożizzjoni ta' qabel u lanqas tal-lum ma refgħu din ir-responsabbiltà. Mistoqsi dwar il-futur tal-Partit Laburista e kif qed jaħtar mexxej ġdid, il-Prim Ministru Muscat qal illi dan il-proċess qed jgħaqad il-Partit Laburista. Dan b'kuntrast ma' dak li ġara fl-Oppożizzjoni illi llum tfarket f'elf biċċa. Hawnhekk il-Prim Ministru irrefera għal mod kif ħaddieħor ma kellux il-lussu li għandu l-Partit Laburista b'żewġ kontestanti b'saħħithom. Jien konvint li fl-ismin li ġej il-Partit Laburista ħajkun qed jkompli jissaħħaħ Malta ħatkun tibqa' għaddejja u mixja. Il-qudiem għandi din il-konvenzjoni kemm għaliex naf il-programm li fuqu ġejna eletti bħala partit u li ma' programm jibqa' jott għal-żmien li ġej. U t-tieni nett għax naf kemm lil Chrisman kif ukoll Robert Abela. U naf illi dawn huma żewġ persuni li kapaċi jkomplu jmexxu il-pajjiż il-qudiem. Joseph Muscat temm jgħid illi jemmen li l-proċess se jagħti ħajja ġdida lill-Gvern għaliex hemm ħafna tajjeb x'wieħed jibni fuqu. Hawn nies fid-djarhom jafu li għamilna ħafna u ħafna u ħafna tajjeb. U jikkoreġi il-ħażin u n-nuqqasijiet li għamilt jien l-ewwel wieħed jew li għamel ħadd ieħor li responsabbli għalihom l-aħħar mill-aħħar għax hekk jkunu l-affarijiet, hekk tkun l-irġulija u hekk jimxu l-affarijiet. U jien għalhekk fiduċjuż ħafna u għalhekk pożittiv immens għall-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.